Raġel ta' 62 sena, mara ta' 69 u oħra ta' 86 sena huma l-aħħar 3 vittmi tal-pandemija. Dawn l-imwiet ġew irreġistrati f'pajjiżna bejn il-ġimgħa u s-sibt. Dan ifisser li issa l-Gżejjer Maltin tilfu 504 persuni kawża tal-COVID-19. L-informazzjoni u l-istatistika uffiċjali dwar il-pandemija li tingħata fuq Facebook ma tagħtix dettalji dwar jekk it-3 vittmi kienu imlaqma bil-booster jew le. Fl-istess perjodu ta' 24 sija, 503 persuna oħra riżultaw pożittivi għal-virus fil-waqt li skont l-istess statistika tal-Ministeru tas-Saħħa fiqu 1307 persuni. Bħalissa il-każi attivi jgħoddu 10,754. Fl-Isptar Mater Dei hemm 102 persuni rikoverati bil-virus bi 3 minnhom qed jingħataw attenzjoni speċjali fit-taqsima tal-kura intensiva. Mhux magħruf lanqas jekk il-biċċa kbira ta' dawk rikoverati l-isptar u mhix imlaqma jew ħadux il-booster. Intant minn nhar it-tnejn jidħlu fis-seħħ il-miżuri ġodda li qed jibqgħu joħolqu l-kontroversja. Fil-fatt mit-tnejn persuni li m'għandhomx ċertifikat validu tal-vaċċin mhux se jkunu jistgħu jidħlu f'bars, ristoranti, gyms, pools, cinemas u avvenimenti sportivi la darba ma jkunux ippreżentaw iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Dawn il-miżuri qed jgħadbu wkoll l-operaturi fil-qasam turistiku li qalu li se jissarfu f'daqqa ta' ħarta għas-settur tal-ospitalità. Huma komplew jgħidu li dawn il-miżuri qed jiddiskriminaw bejn il-Maltin u t-turisti minħabba li l-perjodu ta' validità tal-vaċċin f'Malta huwa ferm anqas minn pajjiżi oħra.